Il-Gvern implimenta kważi nofs il-miżuri fi pjan ta' azzjoni li nieda sentejn ilu biex jiġġieled il-ħasil ta' flus u l-iffinanzjar tat-terroriżmu. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna f'messaġġ waqt il-konferenza annwali tal-Istitut tas-Servizzi finanzjarji li trattat il-ġlieda kontra r-reati finanzjarji. Spjega wkoll li x-xogħol huwa avvanzat biex jitwettqu l-kumplament tal-miżuri. We are implementing about 50 measures which were specifically identified as to strengthen our institutions over a 3-year time frame. I'm pleased to inform that we have fully implemented 20 of these measures and work is in an advanced stage for completion of the others. Fil-messaġġ tiegħu il-Ministru Scicluna spjega r-reati ekonomiċi u finanzjarji jimminaw l-istabbilità tal-ekonomiji u jwasslu għal danni fir-reputazzjoni. Għaldaqstant fisser il-miżuri li u qed jieħu il-Gvern fosthom l-investimenti fir-reklutaġġ ta' konsulenti u ħaddiema intiżi fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u fit-teknoloġija. Spjega wkoll li qed ikomplu jissaħħu l-istituzzjonijiet filwaqt li qegħdin jinħolqu oħrajn ġodda. F'dan il-kuntest semma wkoll riformi oħra fosthom dik tal-ħolqien tal-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat li nfatam mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kif ukoll it-tisħiħ tat-taqsima tar-reati ekonomiċi fil-Korp tal-Pulizija. Ma' dawn spjega li se jingħaqad ukoll l-Uffiċċju l-ġdid tas-Servizzi tal-Prosekuzzjoni. Temm jgħid li l-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus mhix biss kwistjoni fuq livell lokali iżda globali. F'dan l-isfond il-konferenza ittrattat l-aħħar żviluppi fil-ħasil ta' flus kif ukoll teddid ġdid li qed jimmanifesta ruħu dwar reati finanzjarji madwar id-dinja fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.